il-kredibilità ta' kull gvern, inkluż il-gvern laburista ta' Joseph Muscat, tiddependi li jkollu kontroll fuq il-finanzi. Bekk jitkejlu l-gvernijat fl-Unjoni Ewropea u rating agencies fuq ekki javalwaw il-rating tagħhom. L-indikazzjonijiet kollha juru li l-gvern s'issa wera kontroll assolut fuq il-finanzi. Sal-aħħar tal-2013, il-gvern irnexxielu jnaqqas id-deficit fil-fond konsolidat b'120 miljun euro. U għalhekk huwa previst li pajjiżna jagħlaq is-sena 2013 b'deficit ta' inqas minn 3%. Dan kien possibbli għaliex il-gvern ippratika l-aqal. Il-Ministri kollu l-Kabinet kollu taħt il-gwida tal-Prim Ministru. L-ħin kollu u kull moment naraw li ma jkunx hemm il-ħela u li naraw illi t-taxxi ikunu raġonevoli ħalli id-dħul il-laħħaq mal-ħruġ. Għax inkella dak li jiġri, meta id-dħul ma jlaħħaqx mal-ħruġ, għax tberbaq u tonfoq, iżid mad-deficit. Il-Ministru Edward Cicluna fakkar li dan kollu twettaq minkejja li l-miri minn fuqha ta' dħul li saru għas-sena 2013 minn gvern preċedenti kellhom jiġu riveduti fil-waqt li jinżammu l-wedet tal-budget preċedenti. Cicluna stqar li dan kollu juri bil-fatti li minn situazzjoni diffiċli fejn anka l-Unjoni Ewropea tat ultimatum lil pajjiżna sabiex irrażżan id-deficit sa taħt 3% fi żmien sentejn, gvern laburista irnexxielu jibda jdawwar ir-rota tal-pajjiż lejn it-triq tal-irkupru, kemm finanzjarju kif ukoll ekonomiku. U dan bil-kuntrarju ta' dak li beżza ħadd ieħor. Issa kien hemm min għamel imħatri li dal-gvern per-reżempju jidħalna fil-ħajt u niġu bħal-Greċja, dak kien il-kap tal-Oppożizzjoni Sami Busuttil. Għalhekk fil-waqt li fl-aħħar ta' Diċembru tal-2012 il-finanzi fis-sota Gonzi PN spiċċaw b'deficit fil-fond konsolidat ta' 340 miljun euro, f'medda qasira ta' 7 xhur gvern laburista irnexxielu jikseb dawn ir-riżultati ferm pożittivi.